Għas-safar xkejknin. Hawn ħafna tfal li għandhom għasfur li jħobbuh, li jagħtuh jiekol l-iskalora u jagħtuh l-ilma biex ma jkollux ħaġġ. Hemm għasafar li jtiru barra, ikunu fuq il-bejt u fuq is-siġar. Hemm għasafar li tarahom fil-gaġġa, fil-bitħa jew fit-tieqa. Hawn għasafar ta' kull kulur, isfar, aħdar, iswed. Hawn ħafna griżi bħal dawk li jkunu fit-triq jew fil-ġnien ifittxu l-ħobs biex jikluh u jixorbu mill-ilma tax-xita. L-asfur kulħadd iħobbu għax tieħu pjaċir tarah jaqbes u jtir u jsaffar sabiħ. Ġesu wkoll iħobbhom l-għasafar u jieħu ħsiebhom. Darba qalilna li hu jkun jaf x'qed jagħmlu l-għasafar. Jekk jaqa' xi wieħed minnhom mis-siġra, il-mulej jinduna, ikun jaf bih. Ġesu qalilna li huwa ilibbes lill-għasafar bil-bies sbieħ, b'ħafna rix bil-kuluri. Meta jkunu żgħar huwa jħalli lil ommhom tieħu ħsiebhom, iġġibilhom xi jieklu u ma tħallihomx jintilfula li ma jkunx hemm xi ħadd u jweġġagħhom. U l-mulej jekk jagħmel magħna, qisu l-mama tal-għasafar żgħar, jieħu ħsiebna, jara li nsibu x'nieklu, għax iħobbna iżjed milli l-għasafar tħobb ix-xkejknin tagħha. Għalhekk jibgħatilna x-xita u x-xemx biex ikollna l-ikel u l-frott. L-għasafar jgħidu grazzi lill-mulej billi jittajru, jieħdu ħsieb ir-rix tagħhom u jsaffru sabiħ. Hekk irridu nagħmlu aħna tfal, ngħidulu grazzi billi nitkellmu sabiħ u billi kull filgħodu mhux insaffru bħall-għasafar imma ngħidulu talba bħal din. Mulej, l-asfur li jsaffar jgħidilna li aħna wkoll erġajna qomna wara raqda sabiħa. Inti settina ġurnata oħra ġdida. Illum irridu nħobbuk iżjed mill-bieraħ. Għajdilna xi tridna nagħmlu sabiħ għalik u nagħmluh bil-qalb, għax aħna nafu li inti tħobbna u rridu nħobbuk aħna wkoll.